Insellmilkom jiena Josien Kamilleri nilqakom għal intervista dwar ktieb ġdid ieħor, Country Villas in 18th Century Malta, ktieb ippubblikat minn Kite Group, l-awtur Carmel Spiteri, fotografija ta' Charles Paul Azzopardi. Din l-intervista flimkien ma' Carmel Spiteri kif ukoll ma' Prof Conrad Take dwar dan il-ktieb biex nifhmu aktar x'ispirakom u anke nifhmu aktar dwar dawn il-vilel tassew interessanti. Grazzi ħafna li qegħdin hawnhekk. Mela ħalli nibdew. Carmel, għaliex għażilt dawn il-vilel biex tikteb dwarhom? Mela villa prezzjożi li llum nafuha wkoll bħala Villa Fransija, Villa Bologna u Villa Gourgion. Il-bażi ta' din il-pubblikazzjoni kienet teżi ta' Master's Degree fil-Dipartiment tal-Istorja tal-Arti fl-Università ta' Malta u l-idea kienet tal-Professur Mario Boħaġar illi jaf li għandi għal-qalbi ħafna l-arkitettura Maltija u l-istorja tagħha. U kienet, u jien il-għajt dan il-challenge bi pjaċir kbir ġifieri. Ovvjament, waħdu ħadd ma jagħmel xejn u barra il-kontest akademiku hemm ukoll kif semmejt inti il-fotografija ta' Dr. Charles Azzopardi u Sur Gordon Pisani tal-Kite Group u il-graphic artist tagħhom Sara li flimkien bqajna flimkien il-proċess kollu ħarġet din il-pubblikazzjoni li naħseb hija pubblikazzjoni tajba. Għandek ktieb daqsiex biex niftehmu, ktieb kbir, ktieb voluminus b'ħafna ritratti interessanti u ħafna kurżitajiet dwar dawn il-vilel u fil-fatt xtaqt nistaqsi anke l-Prof Stake biex anke nibdew din id-diskussjoni tagħna dwar dan il-ktieb. Hija inċidentali li dawn it-tliet vilel li qed nitkellmu fuqhom qegħdin qrib xulxin, qed nitkellmu fuq ħattart u ħallija li pressappoco ġo xulxin. Ekku, fil-fatt insejħulhom bl-Ingliż the three villages, ħattart, ħallija, ħalbalsan. Fir-riċerka tiegħu Carmel, nifraħlu hawnhekk dan riċerka li għaddejja, naħseb dejk l-istudji tiegħek 10 snin ilu, bagħad iggradwa bil-Masters fid-Dipartiment tal-Istorja tal-Arti, u bad kompla jiżvolġi it-tema biex ħareġ il-ktieb, ġifieri kien fiha ħafna xogħol. U Carmel mhux biss għamel ir-riċerka storika akademika manki ħafna mill-disinji li jsibu fil-ktieb għamilhom hu, ġifieri allura kien hemm ħafna xogħol kemm empiriku kemm biex iwieġeb id-domanda tiegħek ma naħsibx li kienet koinċidenza l-fatt li t-tliet palazzi jinsabu viċin ħafna biswiet il-Palazz Sant'Anton, il-Palazz tal-Gran Mastru. Ovvjament irridu nqisu li dawn meta mnew fis-seklu 18 ir-rata tal-urbanizzazzjoni ma kienx kif kienet illum, ġifieri illum ħattart kiber ħafna, hemm ħafna djar moderni li mnew fl-aħħar 30 sena. Ġifieri jekk wieħed jipprova jmur f'time machine kieku jimmaġina kif kienu, kien hemm ħafna kampanja iliqi, kellek il-Palazz Sant'Anton li kien isu l-punt il-locus, punt ċentrali, u jiena naħseb kienet attraenti kemm għan-nobiltà Maltija, meta nsemmu l-familja Gourgion, nsemmu Fabrizio Grek li bena l-palazz bħala dota lit-tifla tiegħu. Dak kien l-uditori tal-Gran Mastru Pinto dak iż-żmien, u anki l-familja nobli oħra palazz prezzjożi. Dawna ovvjament li tibni palazz, l-Italjani jgħidulu villa suburbana, li ġifri Ruma kienu jibnu l-palazzi suburbani f'Tivoli, Villa d'Este pereżempju. Allura kien inkun post fejn imorru fis-sajf bħala villegġatura jew post biex ikunu jistgħu jentertejnjaw u kien post ukoll li turi l-prestiġju tal-klassi tiegħek soċjali. Ġifieri huwa l-binja per se bil-ġonna kienu ntiżi biex jollu l-prestiġju jikkonfermaw ukoll fil-klassi soċjopolitika kemm kienu ta' ċerta valur. Allora l-fatt li inti kapaċi tibni palazz viċin ħafna ta' Sant'Anton, speċi inti l-fatt li qiegħed fil-kumpanija kważi tal-Gran Mastru tal-Ordni viċin, ovvjament dak iż-żmien l-Ordni tal-Kavallieri kienu the ruling powers, qed turi wkoll li inti għandek ċerta preeminenza. Ġifieri ma naħsibx biex inkunu ċari kien hemm palazzi oħrajn li huma barra l-iskop tal-istudju ta' Carmel li huma f'lokazzjonijiet oħrajn. Semmu ma nafx Palazzo Gomerino, Palazzo Villa Marnisi, l-naħat isfel, Villa Dorel, Palazzo Derv, Palazzo Bettina. Imma dawn kienu iżolati
u probabbli hemmhekk ovvjament in-nobli kellhom l-art tagħhom. U jiena naħseb hemmhekk ovvjament kellhom skop speċi soċjo-politiku li hemmhekk kienet żona ta' aktar prestiġju. Il-fatt li inti qed tieħu ftit ukoll rubbing off mill-poter, mill-influenza tal-Ordni għanidwek. Dik kienet teżi li kompla żviluppa Karmel ukoll meta beda jpoġġi il-pjanti tal-palazzi bis-swit il-Sant'Anton biex jara speċi spatially dinamika tal-poter, tal-ispazju. Kważi qisu status symbol li n-nobli qed juru li jinsabu viċin fejn jgħix il-Gran Mastru, allura qisha dik hija żona rikka għal dak iż-żmien. Interessanti ħafna. Ġifieri nifhem sew qed tgħid kemm ħadit din ir-riċerka? 4 snin. Incidentalment, Prof. Steak kien is-supervisor tiegħi. U nirringrazzjah għas-sosten akademiku u anke morali, għax dejjem kien għamil kuraġġ. Wara li ppreżentaw gradwa li dina trid tiġi forma ta' ktieb. Għax l-importanza tal-istudju ta' Karmel kien mhix li tispiċċa f'xkaffa l-melitenza l-università, imma li tkun tista' titgawda wkoll mill-pubbliku in ġenerali fejn jiena għamel kontribut importanti ħafna fl-istografija, l-istorja tal-arkitettura, għax naf ir-riċerka li kien hemm kienet limitata l-osservazzjonijiet tal-mibki storiku Leonard Mahoney. Imma ma kien hemmx ktieb per se li jitratta f'dettall l-aspett tal-villa suburbana fis-seklu 18. U dana bis-saħħa tar-riċerka li jagħmel Karmel hawnhekk qed nagħtu żvolta qed turu studju qawwi serju li jista' jitgawda mill-pubbliku ġenerali. U meta tajt il-pubbliku ġenerali, hemm xi mira partikolari ta' udjenza għal dan it-tip ta' ktieb, għal dan it-tip ta' studju, jew jiena lija ma nistudjax l-arkitettura, ma affaxxinanti tara dawk ir-ritratti u l-varjetà kif tgħid. Qegħdin hemm il-vilel imma minn ċertu angoli qatt ma rajthom, id-dettall li hemm huwa kbir. Ekku. Ovvjament studju akademiku kun daqsxejn kultant pedantiku. Allura kelli żewġ ħbieb tiegħi li għenuni biex naddatta il-test għal Dil-pubblikazzjoni, Karel Jakkarini u Caroline Midġani li taw il-ħin tagħhom ovvjament biex it-test ikun wieħed li jilħaq firxa ikbar ta' arrejja bażikament. Però il-ritratti kif qed tissemmi inti jgħin ħafna ma xtaqtux li jkun coffee table book u ma naħsibx li huwa, però ritratti a picture says 1,000 words jgħidu bl-Ingliż, ġifieri moħodin esklusivament għal Dil-pubblikazzjoni u ma break sabiħ bej paġna oħra biex wieħed jaqaf jaqra u jħares lej ritratt. Li hemm interessanti ħafna, apparti li l-fotografer huwa fotografer kapaċi ħafna, Dr. Charles Paul Azzopardi, hemm ukoll inżowwa wkoll ir-ritratti kontemporanji tal-lum bid-dettalji kollha. Bis-subgħat tuża wkoll ritratti tal-kollezzjoni Ellis, tal-Richared Ellis, ritratti tal-epoka, qed ngħidux ovvjament il-kuntest huwa differenti li fejn kien possibbli uża wkoll ritratti storiċi fl-arkivju. Allura inti tista' tara kemm dak li hemm illum, dak li sar fil-passat, bis-subgħat kif semmejt qabel ukoll hemm drawings sbieħ li Karmel kellu jagħmel jpinġi bil-programmi li nużaw fil-professjoni tal-arkitettura wkoll biex wieħed jista' japprezza wkoll il-pjanti, d-disinji u jifhem ukoll l-ispazji interni xu waqt qed jiddeskrivi dawn il-palazzi jurihom mod anki forma ta' pjanta u inti tista' segwi bej il-pjanta u deskrizzjoni wkoll kif huma organizzati l-ispazji u anki l-proporzjon tal-faċċata li jidħol fihom. Interessanti ħafna li hekk jagħti lok li kulħadd jista' jgawdi dan it-tip ta' ktieb li bejn dak id-dettall li qed insemmu fit-test, id-disinji, ir-ritratti, interessanti ħafna. Il-kuntest tal-ktieb, Karmel, huwa Malti, Mediterranju jew Ewropew? Kien hemm żewġ qishom perjodi fl-istorja tal-arkitettura Maltija, dawwa nix history fl-istorja tal-arkitettura Maltija. Kien hemm il-perjodu kif semma l-profs ta' klassiku li għandna vilel Romani llum qegħdin f'rovina ovvjament, iżjed huwa kuntest arkeoloġiku. Mbagħad ovvjament kien hemm il-kitbiet ta' Plinju żgħir li kellu wkoll villa marittima ħdej il-baħar
u jiddeskrivi b'mod brillanti kif wieħed għandu jgħix f'dawn il-vilel. Ir-Rumani kellhom żewġ kelmiet, ozio u negozju. Il-negozju ovvjament il-business li kienu jiffukaw fuq fil-ħajja tagħhom fil-villa tal-belt, fid-dar tagħhom il-palazz tal-belt. U meta joħorġu mill-belt tal-villa tal-kampanja jitfu s-switch u xaħlu ieħor u kienu jgħixu l-ħajja ta' ozio fejn jistriħu l-menti u tistana r-ruħ. Jekk wieħed kollu ċans jaqra l-ittri ta' Plini dajn jiddiskrivih b'mod sabiħ ħafna. Tieni fażi kienet ovvjament wara l-miġġa tal-Kavallieri meta ġew Malta fil-1530 kien hemm żmien twil ta' turmoil, ta' taqlib u gwerra lura wieħed ma kienx jissogra ifeċ il-barra mis-swar tal-ibliet. Is-swar tal-bliet qed ngħidu l-Imdina u l-Birgu u iżjed tard is-swar tal-Belt Valletta. Allura kulħadd kien joqgħod wara s-swar. Imma ovvjament iż-żmiet inbidlu, kien hemm żmien forsi iżjed sekur ta' paċi, il-bliet bdew jintlew bin-nies u l-Ordni bdiet taħseb biex tixpruna n-nies ħalli toħroġ fil-kampanja u naħseb l-idea tal-Verdala li kien il-prototip ta' dawn il-vilel, ġifieri kien l-ewwel wieħed f'da s-sattini perjodu fl-istorja tal-arkitettura Maltija. Kien l-idea tiegħu kien l-iktar biex xejn in-nies joħorġu u jgħixu fil-kampanja. Ovvjament in-nobiltà li kienet biċċa waħda f'dan il-livell, ġifieri fis-sens ta' ġid materjali biex tibni villa bħal di trid tkun tifla, tkun tifla, jkun ġielħin kollu ġejjin. U kien hemm ħafna minnhom, ġifieri, u n-nies li bnew dawn il-vilel barra kif semmejna l-membri tal-Ordni, il-prof semma wkoll il-Palazz ta' San Anton. Kien hemm ukoll il-nobli kif qed ngħidu, kien hemm membri tal-San Nobli kellhom kienu anke bħal Kavallieri nies ta' kultura anke qabel ma ġew il-Kavallieri fil-1530, ġifieri kienu jafu x'inhu jiġri kulturalment fl-Ispanja, fl-Italja, fi Franza. U mbagħad kien hemm il-membri tal-Knisja, isfiqijiet u inkwiżituri, ma rridux ninsew li l-isfiqijiet Malti bdew jiġu ordnati għall-aħħar tas-seklu 18, l-oħrajn kienu kważi kollha Taljani. U mbagħad kien hemm in-novorix, dawk li għamlu ġidhom f'ħajjithom. X'aktarx bil-korso, bil-flus li kienu jqalgħu bil-korso, l-lob tal-azzart, l-użura li kienu kollox legali dak iż-żmien, u forsi anke l-negozju tal-iskjavi. U dawk għalkemm ma kinux nobbli kellhom flus biżżejjed biex ħabtuha magħhom biex ikunu jistgħu jibnu vilel ta' dil-portata. U allura jekk niġu għal dawn it-tlet vilel profs, Villa Prezzjosi, Villa Bologna u Villa Gourgion. L-influenza fil-bini tagħhom fis-seklu 18 minn fejn ġejja? Kellek l-influenza kemm Taljana u kemm Franċiża. Naħseb dal-qasam l-influenza Taljana kienet qawwija, speċjalment mill-influenza tar-Rinaxximent meta tinsemmu arkitetti bħal Palladio, Vignola. Dawn kollha kienu arkitetti rinomati Taljani li fis-seklu 16, fis-seklu 16, bdew Palladio pereżempju kien magħruf ħafna għal vilel kemm fil-Veneto u anke Vignola barra minn Ruma. Biex kien hemm differenza fundamentali kif il-villa bħala kunċett kif semma Carmel kienet teżisti minn żmien ir-Romani, minn żmien il-Griegi bħala mod ta' post ta' wieħed fejn jista' jirrilassa. Biss Ruma żvolġiet ħafna, ġifieri inti kellek postijiet bħal Tivoli, bħal Caprarola, fejn hemmhekk kellek l-estate, il-villa suburbana fortifikata, u fil-fatt interessanti l-link, ġifieri għalkemm il-vilel lokali inbnew iktar tard minn dawn li qed insemmu, it-title għalhekk huwa enfasizzat anke fuq il-ktieb, is-seklu 18. Għax kif semma tajjeb Carmel, inti meta kien hawn il-minaċċa tat-torok, ma kienx il-moment li toqgħod taħseb fuq il-vilel u tkun espost daqshekk Carmel. Imma meta il-minaċċa tat-torok mbagħad qiegħbet, is-seklu kien 18 kien is-seklu fejn l-arkitettura
ħadet iktar żvolta għanedwek, iktar rilassata, iktar retorika, iktar xenografika fejn wieħed turi. Biss kien hemm l-influenza anki il-mod kif ġew iddisinjati, dan tunduna li l-arkitetti involuti lokali kienu konoxxenti ħafna ta' dak li kien qed isir l-Italja fir-Rinaxximent, sa ċerta punt anke forsi Franza. Ġifieri l-assi prinċipali, s-simetrija, il-proporzjoni armonjużi, relazzjoni bejn il-binja u l-ġonna, dak li dulu n-ninfejhom li jidħol fihom ukoll, Karmel ninfejhom dawk il-funtan, in-niċeċ, ġifieri l-intjer, mhux sempliċement il-binja bħala blokka, imma l-ispazju. Italjani jużaw il-kelma giardino segreto, li għandek ġnien li huwa għandu ħajt madwaru, li huwa protett, Isu huwa oażi ta' paċi ma' sigriet, għax għalik kważi privat. Ovvjament, ftit minnhom huma dak li ngħidulhom stately homes, ġifieri huma privati. Allura hawnhekk qed nagħtu l-opportunità li jistgħu igawdu jammiraw dal-postijiet li mhumiex daqshekk aċċessibbli. Għalkemm jidhirli li Villa Fransija llum taqa' taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru x'kultant tkun miftuħa għal ċerta okkożjonijiet. Imma il-żewġ palazzi l-oħrajn huma palazzi privati. Allura naħseb importanti ħafna li wieħed japprezza wkoll il-fatt li issa qegħdin ħafna iktar li jistgħu jitgawdu għalmenu kemm mod viżwali u anki mill-lat ta' storja. Il-kurżità tkun kif kienet il-ħajja f'dawn il-vilel u għaliex importanti għalina llum li nkunu nafu dwar dan kollu għaliex il-binja qiegħda hemm imma kif nistgħu napprezzawhom aktar. Ħanitlobkom fil-qosor għax il-ħin. Naħseb li żjed rib li kont li żjed post aċċessibbli għalija kienet Villa Gourgion. U kont imur kważi kuljum għal żmien twil u dejjem tara xi ħaġa ġdida. U kultant fis-skiet tibda tinduna li dak li qed taraw il-ġebel li mibnija bih jgħidlek ukoll kif kienu tip ta' ħajja li kienu jgħixu. Pereżempju kċina ta' Villa Gourgion li fiha 15 il-fuklar, il-burners biex niftehmu, ma rajt dort, ġifieri rajt il-kabrej tal-Kavallieri, ma rajtx vilel ta' daddaqs. Ġifieri dak ifisser li jew l-inturaġġ li kienu kollu miegħu Giovanni Gourgion u l-mara tiegħu Helena kien kbir ħafna għax kulħadd irid jiekol. Ġifieri bl-iskjavi, bis-servi, il-familja propja. Jew inkella kienu wkoll jagħmlu entertainment. Ikun hemm nies ta' dil-portata li qed insemmu tal-klassi għolja illi kienu joqogħdu forsi vilel viċin u dawn kienu jistidnu l-xulxin. Jitkellmu ovvjament fuq il-ħajja fl-Ewropa x'kien għaddej, l-aħħar akkwiżizzjonijiet tagħhom artistiċi, pittura, skultura, forsi xi biċċar oħra jew palazzi oħra, xi ġojjellerija pereżempju. Kienu jagħmlu forsi ikollhom xi mużika, żewġ elementi tlieta, ftit teatru forsi. Xi qari tal-letteratura, forsi anke minn kotba projbiti li kellhom aċċess għalihom huma biss, bażikament. Kienet ħajja interessanti ħafna. Profs, il-ħajja ta' dak iż-żmien huwa għaliex importanti nkunu nafu aktar dwar dawn il-vilel li qed insemmu. Importanti biex wieħed japprezza anki nipproteġu dawn il-postijiet u binijiet importanti. Wieħed irid ikun marra fuqhom, ġifieri inti iktar ma tkun taf informazzjoni fuq is-suġġett, fuq il-binja, fuq il-ġonna, iktar ovvjament se jkollok dik is-saħħa li tagħmel minn kollox biex tipproteġihom u ġifieri tapprezzhom. Biżżejjed ninsemmu li pereżempju Villa Gourgion qabel kienet testendi sal-80 1950s sa fejn il-Gourgion Tower bil-ġonna hemmhekk, ġifieri terġa' llum li qed naraw hija verżjoni ridotta ta' kif kien il-Palazzo Gourgion qabel. Kieku ovvjament kien hemm l-apprezzament li hemm illum forsi iktar, forsi qatt ma kienu jittieħdu dawk l-artijiet u t-Torri Gourgion jispiċċa roundabout. Jiġifieri dejjem wieħed jibqa' jittama li ġenerazzjonijiet ta' quddiem tal-futur ikunu aktar rikonoxxenti tal-wirt storiku li għandna nożżuh u kemm jista' jkun għandna nipproteġuh bil-ħiliet kollha tagħna. Prof. Skonrad Sejk, Carmel Spiter, nirringrazzjakom ħafna qed nitkellmu dwar il-ktieb Country Villas in XVIII Century Malta, il-fotografija ta' Charles Paul Azzopardi, pubblikazzjoni ta' Kite Group.
Importanti ngħidilkom li tistgħu tixtru dan il-ktieb minn fuq kitegroup.com.mt fejn tistgħu tagħmlu l-voucher code BOOKS25 u tgawdu minn 25% ross. Jew inkella mill-ħanut ta' Kite Group fi 13 Triq il-Franġiskani il-Ħabrun jew inkella mill-ħwienet tal-Kotba. Grazzi ħafna li kontu magħna.